Rrit ngħidlek mela jiena lill-ommi kont ninkwita ħafna għax meta kont vera żgħir ma tantx kont niekol. Dejjem issi suffarel tilgħu nieżel lemmu law m'għandix kwiet insomma. U kien tiġi n-nanna ġib li l-vitamini biex imqarniħu lilhom. U t-tabib lill-ommi dejjem imma ħelti mhux qed taraħ jitħaq. Kedilha int l-inkwiet tiegħek għax int qed tinkwieta fuq meta fil-verità m'għandu xejn aw m'għandu xejn insomma. U kien qalilha ħa nipprova nagħmlulu logħba. Kienet literalment tagħmilli il-piżelli ġol bawl u jisa taħbihom li. Bad kien tgħidli pereżempju mur kull il-piżelli. U jiena qed infittex fejn huma dal-piżelli ma tansibhom nikolhom. Spiċċajt bir-riħat hekk għax isni kelb literalment kont niekol. Ġifieri kif qed tgħidu tajjeb ħafna intom. Kulħadd isu għandu l-istorja tiegħu, kulħadd jara mill-lenti tiegħu, imma aħna rridu naraw illi jekk dak it-tifel li qed jgħidli li ħobb iċ-chicken nuggets biss. Irrid nintroduċih ta' iktar affarijiet għax naf jekk ħajbqa' jkun chicken nuggets biss ħażin għalih. U meta ħajkber. Forsi jifhem illi kienet għażla tiegħu chicken nuggets biss, imma ħajifhem ukoll għax ikun adult illi ir-responsabilità kienet Tommy li hi l-adulta li kellha turini the way. Jiena kieku kont noqgħod niġġieled mommi kont ngħidilha ma rrid nibqa' nilgħab bil-kompjuter ma rridx nagħmel il-homework u kienet tgħaddi tiegħi. Kieku għablaqas għaddejt mill-ebda eżami, imma x'kien tgħidli issa daqshekk computer, issa ħin l-istudju. Kienet tini direzzjoni. Mela aħna diffiċli u naf li diffiċli speċjalment ma' tfal li jkollhom ċertu behaviors illi huma riġidi, irridu nħarsu fil-futur. Isma', jekk jien għal dat tifel ma ngħinux in terms ta' saħħa, in terms ta' obeżità, fejn jista' jkun li jasal barra minn fuqu. Minn xi jista' jkun li jgħaddi. U mhux qed insellmu fuq bullying għax qatt mhu ġustifikat. Għax ma Johan jista' jkun kienu jaqbdux kellu naqra żaq, Mija jaqbdux kelli kun jom igrasso. Xi ħaġa ħajsibulek. U minn għandhom nieħru qasirhom ma kollha ħaġa ħajsibulek dej. Xaqa grasso. Jien dejjem jielek ngħidilhom biex niċċajta, ngħidilhom min irid jeħles minn xaħam jista' jien ma nistax għax kun jom jaxaħam u hemm moħħal miegħi ma tejus grasso ħajib. Ġifieri kulħadd għandu, mela il-bullying qatt mhu ġustifikatu qatt mhu ħansolvuha u min irid jaqbad miegħek ħajsiblek. U min ma jsiblek xaqbad miegħek jista' jivvinta xi ħaġa fuqek xort. Mela dik number one. Però jiena kif ħaniffunzjona jiena, kif ħanħossni jiena, kif ħatkun saħħti. Daka huwa id-dover tal-parent illi diment li jiena għadni taħt is-saqaf tagħhom illi jiggwidawni kif gwidawni jisma' daħin l-istudju, daħin l-iskola. Mela iċ-chicken nuggets għandhom ħinhom ukoll. Nar il-ħadd pereżempju, wara l-ikla tal-ħadd pereżempju niklu chicken nuggets, però during the week miktar milli kelli ħadd ikol ħajkun ikel ta' ħaxix, frott, chicken, laħam, ħansibu xi jogħġbok mill-iktar ikel healthy u ħaniklu iktar minnu ovvjament u jkun hemm naqxej spazju żgħir għal dik it-trit ta' darba fit.